Jekk ikollok relazzjoni tajba mal-General Workers Union tgħinek anke fit-tenders, meta joħorġu nagħtuk puxjatura. Jekk inti jkollok in-nies organizzati fil-union u int bħala employer taħdem mal-union, taħseb li xi darba se noħorġu nattakkawk fil-gazzetti tagħna? Dawn huma biss siltiet minn konverzazzjoni li għandu fidejh dan l-istazzjon illi turi b'mod ċar il-pressjonijiet li qed tipprova tagħmel il-General Workers Union fuq dawk li jidhru li huma kuntratturi jew nies fin-negozju biex jaġevolaw lil xulxin, speċjalment jekk ikun hemm gvern laburista. Dil-konverzazzjoni li dan l-istazzjoni llum jinsab f'pożizzjoni li jiżvela b'mod esklusiv partijiet minnha hija bejn is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb u dak li jidher li huwa medjatur li qed jitkellem f'isem in-naħa l-oħra, il-parti fin-negozju. Din hija l-ewwel parti tal-konverzazzjoni illi jidher li saret fi-stabbiliment tal-ikel. Inti tibni relazzjoni, fien bażiku, li tidher fil-gazzetti, tidher u tibni relazzjoni, tiġi taqseb sa taffettwak. Sa taffettwak. Jekk ikollu relazzjoni tajba magħna, aħna ħankunu hand biha biex tinkabruha u għalejlek għala tinkabruha. Għatlu kollu relazzjoni tajba magħna. Għatajna kanxi fil-tender, għasta joħorġu. Għatajna kuxjatur. U jekk jibidlu l-affarijiet jibbija bdejt għatlek il-lejber, żummu taħalli taħna. Kif stajtu tisimgħu f'din il-parti l-medjatur jispjega l Zarb kif kull mandu jagħmel li jibni relazzjoni mal-persuna fin-negozju u l-union min-naħa tagħha tgħin il-kumpanija tiegħu biex jieħu tenders. B'Tony Zarb mhux biss jaqbel ma' dan, iżda jkompli li dik ir-relazzjoni mbagħad faċilment ikunu jistgħu jkabruha, aktar u aktar jekk jinbidlu l-affarijiet, b'implikazzjoni ċara għal bidla fil-gvern. Il-konverzazzjoni tkompli b'aktar idejat kif iż-żewġ naħat jistgħu jaġevolaw lil xulxin. Għad taħseb illi inti għandek il-nis organizzati mal-union u inti employer li jattadem mal-union taħseb biex darba ħajħuħroġ artiku bħal maħarġ li jattajtna l-ħat fil-gazzetta tagħna. Inti l-vantaġġ tiegħek li inti tista' tagħti ċertu informazzjoni u l-union mhux se semmi. Fi kliem ieħor Tony Zarb u l-medjatur li qed jitkellem f'isem il-persuna fin-negozju jaqblu li waqt li l-union tgawdi għax l-impjegati li tħaddem il-kumpanija jsiru membri tagħha hi min-naħa tagħha ma tattakkax lill-kumpanija fil-gazzetti tagħha. Aktar tard fl-istess konverzazzjoni, aktar suġġerimenti dwar kif iż-żewġ naħat jistgħu jikkollaboraw. Għal darb'oħra brabta mat-tenders u l-medjatur iżid li mod ieħor kif ir-relazzjoni tista' tissaħħaħ ikun billi l-union tattakka lill-gvern jekk il-kumpanija fin-negozju ma tkunx ħadet dak li ridet. Għara jek nistgħu ngħidu. Oħra ton, fajt tender tajba u l-union tħoss li kien ħaqqa kitijela. Taħseb inti jekk tibda tattakka l-gvern. U semmi fuq gazzetta u tattakka l-gvern ma jċala. Il-lossja. Il-lossja. Tas kemm ma taffettwax lilek ta tattakka. Netanji Nattart, Net News.